Wara s-sajf xorta ma nafux se jiġri, l-aktar minħabba id-daqqa riżultat ta' żieda fil-prezzijiet u l-għoli tal-ħajja. Hekk iddikjaraw mal-Gazzetta illum ir-rappreżentanti tal-intrapriżi li operaw fis-settur turistiku li qed jistennew baġġ kbir il-bidu tal-istaġun turistiku, staġun illi jinsab magħna. Wara sentejn b'effetti devastanti kaġun tal-pandemija, kemm l-MHRA kif ukoll il-Kamra tan-Negozji żgħar u l-Medji jemmnu li dan se jkun sajf tajjeb. F'kummenti li tal il-Gazzetta illum, il-Viċi President taċ-Chamber tal-SMEs Philip Fenech stqar li diġà qed jaraw ċaqliqa tajba kemm fis-suq lokali u anke dak barrani. Fenech spjega li x-xogħol huwa wieħed tajjeb u r-ritmu huwa pożittiv immens u dan kollu jawgura għal sajf tajjeb. Il-Viċi President tal-Kamra tan-Negozji żgħar u Medji tkellem ukoll dwar l-effetti tal-gwerra fl-Ukrajna u spjega li dawn mhux se jinħassu minnu fih. U appropju għalhekk li teżisti inċertezza. Dan apparti iż-żieda fil-prezzijiet ta' diversi prodotti li jintużaw fl-istabbilimenti tal-ikel u anke fil-lukandi. Fil-Fenech stqar li l-operaturi qed jieħdu kollox ġurnata b'ġurnata għaliex fil-verità ħadd ma jaf liema prodotti se jibqgħu jolew u liema le. Apparti dan kollu tefa' ukoll dawl fuq l-effetti taż-żidiet fil-fuels illi jafu jolqtu anke l-linji tal-ajru. B'konsegwenza li jiżdiedu l-prezzijiet tal-biljetti biex wieħed isifer u allura effett dirett fuq it-turisti li jkunu jridu jżuru lil pajjiżna għall-btala. Mal-Gazzetta illum tkellem ukoll Tony Zara, President tal-MHRA, illi fisser kif pajjiżna din is-sena kapaċi jilħaq 3/4 tat-total tat-turisti li kienu ġew fl-2019, l-aħħar sena sħiħa qabel faqqet il-pandemija tal-COVID. Zara tkellem ukoll dwar id-daqqa tal-għoli tal-ħajja u qal li din żgur se taffettwa l-bwiet tal-familji. U insista li n-nuqqas ta' flus fl-idejn se jaffettwaw mhux ftit lill-lukandi u r-ristoranti.